Silta mill-enċiklika tal-Papa Franġisku Laudato Si, tkun imfaħħar, dwar l-għożża tad-dar komuni. Dwar ħafna kwistjonijiet konkreti, il-Knisja m'għandha l-ebda ħsieb li tkun hi li tipproponi l-aħħar kelma u tifhem li għandha tisma' u tippromovi id-dibattitu onest bejn ix-xjenzati jew tirrispetta l-firxa wiesa' ta' fehmiet differenti. Imma biżżejjed li tħares lejn ir-realtà b'sinċerità biex tara li d-dar komuni tagħna marret ħafna lura. It-tama tistedinna narfu li dejjem hemm triq il quddiem, li dejjem nistgħu naqilbu r-rotta, li dejjem nistgħu nagħmlu xi ħaġa biex insewwu l-problemi. Madankollu, donna qed inħabtu wiċċna ma' sintomi ta' mument kritiku minħabba fil-mod maġġel kif l-affarijiet qed jinbidlu u jmorru għall-agħar. U dan qed jidher kemm f'katastrofi naturali reġjonali u kemm fi kriżijiet soċjali jew anki finanzjarji. La darba l-problemi tad-dinja ma tistax tanalizzhom u lanqas tfissirhom b'mod iżolat. Hemm reġjuni li diġà huma partikolarment f'riskju u li lem minn kull previżjoni katastrofika, hi ħaġa ċerta li s-sistema dinjija tal-lum hija insostenibbli minn bosta aspetti tagħha. Għax waqafna naħsbu fuq dak li leħ għandu jimmira l-bniedem. Jekk nifirxu ħarsitna fuq ir-reġjuni tal-pjaneta tagħna, minnu fih nintebħu li l-bniedem naqas milli jaqta' xewqet Alla.